tal-high-rise fosthom fuq reforma fil-Planning Authority u kif ukoll fuq deċiżjoni friska tal-lum dwar żvilupp ta' xi flettijiet fil-buffer zone madwar it-Tempju tal-Ġgantija. Se jiġri il-lejla se jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gargur, il-Partit Laburista fil-Birgu. Partit Nazzjonalista Gargur naturalment hija tradizzjonalment hija nazzjonalista, ħansejħu hekk, il-Birgu ovvjament tradizzjonalment hija Laburista. Importanti li naħseb il-partiti jmorru fejn jħossuhom komdi, imma jasal iż-żmien ukoll fejn jmorru f'postijiet fejn mhumiex daqstant komdi. U mbagħad għada, ovvjament għada, mhux se jkun hemm attivitajiet filgħodu, imma aħna ġurnalisti nkunu qed insegwu dak li jiġri fil-għaxija fejn se jkun hemm l-ewwel ta' Mejju il-Partit Laburista fil-Belt, ovvjament jum il-ħaddiem, u l-Partit Nazzjonalista f'Ħallija fejn ovvjament għandi nifhem se jkun hemm xi forma ta' mass rally. U nisimgħu jew iktar dikjarazzjonijiet u forsi xi proposta oħra li nkun nistgħu nixtarru niddiskutu. Lura lej Glenn u Paula. Grazzi ħafna lilek Xavier, aħna qed nigustaw sa ċertu punt għax iddeċida Xavier li għadha filgħodu l-partiti politiċi ħajjuħduha off għax hija festa. Sa naraw jekk ikunu qed jistrieħu għall-attivitajiet tal-massa tagħhom jew jekk jirnexxilhom xi daħlu xi forma ta' event kif qegħdin jagħmlu mod kontinwu tul dawn il-ġranet tal-kampanja elettorali. Sabiex niddibattu il-proposti ewlenin li tħabbru mill-Partit Laburista illum u ċoħe fis-settur tal-enerġija għandna lil Mirjam Dalli, ovvjament fisem il-Partit Laburista li se tikkandida ruħha fuq il-15 distret, Mark Andy Sammu, il-Partit Nazzjonalista jikkandida ruħu fuq ir-raba' u l-10 distret. Ovvjament kif qegħdin tinnutaw il-programm tal-biraħ bdejnieh bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista lek nalternaw u l-programm tal-lum beda bil-proposti tal-Partit Laburista. Mirjam, ħanibda b'dawn mistoqsija, ħanistemma kemm xejn antipatika, ma kif tagħmel sens li taħroġ konsultazzjoni pubblika dwar is-settur tal-enerġija ta' 4 ġimgħat waqt kampanja elettorali ta' 4 ġimgħat? Għax dan huwa pjan ta' gvern, dan huwa il-pjan ta' pajjiż sħiħ li bħala Ministeru tal-Ambjent u tal-Enerġija ilna naħdmu fuqu għal numru ta' xhur twal u ridna li ikonna pjan li diġà bdejna nimplementaw f'numru ta' aspetti differenti u li rridu nkomplu nħarsu l-qudiem biex nimplementaw. Ġifieri dak li tkellimna dwaru illum kien dan il-pjan li huwa msejjes fuq dak li diġà bdejna nwettqu u kif qegħdin inħarsu l-qudiem. U inti meta jkollok pjan bħal dak kif qed dalodu wkoll dan huwa pjan li jrid jibqa' ħaj, dan huwa pjan anzi li jiena rrid li jkun flessibbli biex jindirizza dejjem il-ħtiġijiet tal-mument li nkunu fih bħala pajjiż. U x'hemm ħażin li inti tikkonsulta li tisma' dak li għandhom xi jgħidu nies differenti għaliex wara kollox dik il-konsultazzjoni, dak il-feedback imbagħad se jibqa' għand il-gvern, ikun min ikun il-gvern. Fil-fatt dalodu kellna numru ta' stakeholders differenti li kienu qegħdin hemmhekk, il-feedback min-naħa tagħhom kien pożittiv ħafna għaliex dan huwa pjan li huwa mqassam fuq 5 pilastri ewlenin, dejjem kienu importanti ħafna għalija u anki għall-gvern. Konvinta nistgħu nidħlu fid-dettalji ma biex nagħti malajr x'inhuma għandek l-affordabilità tal-prezz tal-elettriku, il-sostenibilità, id-diversifikazzjoni tas-sorsi, is-sigurtà tal-enerġija, security of supply u il-fatt li nżommu lill-konsumaturi dejjem fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li nieħdu. U dawn, qabel il-bon għanna ħal-ora, dawn huma il-proposti tal-Partit Laburista għal-manifest elettorali fis-settur tal-enerġija jew dil-konsultazzjoni jew over and above il-proposti, għax jiena battu referita li bħala l-proposti. Dan huwa il-pjan kif spjegajtlek huwa l-pjan tal-gvern aħna kif inħarsu lejn dan is-settur. Issa illum hemm gvern Laburista. U allura qegħdin inwasslu il-pjan tal-gvern li ħdimna fuq fl-aħħar snin li bdejna nimplementaw fejn jidħlu diversi affarijiet, ġifier fejn tidħol id-distribuzzjoni, fejn tidħol is-supply tal-enerġija, kif irridu nkomplu nżidu r-rinnovabbli fil-pajjiż li mmorru oltre mill-konfini tal-pajjiż tagħna ħalli nkunu qegħdin inżidu aktar enerġija nadifa li naraw kif il-pajjiżna nkomplu nikkonnektjawh mal-Afrika ta' fuq, inkomplu nikkonnektjaw ma' mainland Europe, il-proġetti kbar bħal huma l-offshore renewables, dawn huma proġetti li bħala gvern tal-laqna għamilna ħafna xogħol fuqhom u ġejna quddiem in-nies ħalli wkoll nisimgħu il-feedback tagħhom dwar dak li qegħdin naraw minn issa il-qudiem fuq dawn l-aspetti kollha differenti. Mela, Mark, Mirjam u l-Gvern Laburista jgħidu lilkom li m'għandkomx kredibilità fis-settur tal-enerġija.
intom kontu l-gvern illi meta kien hemm bżonn l-għajnuna adottajtu policy ta' austerità illi minħabba fekk bataw in-nies u n-negozji. Il-PN huwa kredibbli fl-enerġija? Iva dlennu ħanejdlek għalfejn, dal-għodu propju il-mistoqsija li għamlet Pola hija pertinenti ħafna, għax dal-għodu rajna l-arroganza ta' gvern li wara 13 sena fil-poter, propju waqt kampanja elettorali, meta tradizzjonalment nafu li l-gvern jieħu funzjoni ta' caretaker, jillonċja l-konsultazzjoni pubblika strateġija ta' gvern u jillonċja bħala proposti ta' partit għal manifest elettorali. Wara 13 sena fil-gvern, l-arroganza waslithom jinsew il-linja sottili bejn xiġifieri tkun gvern u xiġifieri tkun partit, tant li qed jużaw ir-riżorsi tal-gvern bħala parti mill-kampanja tal-Partit Laburista. Però jekk tħares lejn x'ħareġ f'dan id-dokument illu l-lonċjaw dal-għodu, jiena jekk nasru ngħid ma fih xejn ġdid, Ministru. Ġifieri dan kien summary ta' diversi rapporti illi ħareġ il-gvern f'dawn l-aħħar snin. Jekk nibdew naraw il-main items li ġew rapportati minn dal-għodu, pereżempju t-tielet interconnector. Ilna nafu bit-tielet interconnector jekk tħares lejn il-Low Carbon Development Strategy ta' 2021 kienet diġà qed issemmi li di 3 methods for delivering low carbon energy for Malta by 2050 ħajkun l-offshore floating wind, it-tielet interconnector and hydrogen power. U jerġa' jissemma fin-National Energy and Climate Report li konna a third interconnector li l-gvern qiegħed iħares lejn deployment of a third interconnector, the construction of an additional coal-fired power plant li din rajnija darba f'da rapport u ma reġgħetx issemmiet. U the development of a hydrogen ready pipeline li l-istess da ma nafx x'sar minnu sissa. Flimkien ma' additional battery energy storage systems. X'issemmi tar dal-għodu? Issemma 25% target ta' renewables by 2030 l-istess ilha f'dan l-NECP report. Żmien inna nafu b'din it-target, issemma l-battery storage. Vera li għadna fost l-inqas fl-EU illi però għamilna qabża kbira wkoll. Għamilna qabża, però li qed ngħid li fir-rapport li ħareġ dal-għodu ma rajna xejn ġdid milli diġà konna nafu dwar battery storage. Kien fil-manifest elettorali wkoll tal-Partit Laburista ta' 2022. Sissa kull ma rajna tender, ma rajna xejn minnu iseħħ fil-mod attwali u jiġi implementat l-offshore wind. L-istess, il-proġett li nħarsu lejn floating offshore wind potential ta' pajjiżna. Kien fil-long term energy plan tal-Partit Nazzjonalista li ħriġna fl-2021. Il-Partit Laburista nħu pjaċir li daħlu fil-programm elettorali tal-2022, sissa l-istess, wasalna biss ta' espressjonijiet ta' interess. U allura, hemmhekk tara anka in-nuqqas ta' kredibilità tal-gvern li qabad u ġabar dak kollu li jenna nafu jenna nitkellmu fuqu. U qed jippreżentaħ daqs li kieku xi ħaġa ġdida. Tafx ma qalilniex il-gvern ma qalilniex fuq in-nuqqas ta' trasparenza li għandna fis-settur tal-enerġija. Il-kuntratti li ma nafux bihom li huma moħbija, il-kuntratti li għadhom ma sarux fosthom. Il-kontratt għal provvista tal-gas. Aħna nafu li fawissu li ġej. Pajjiżna jistadilu l-kontratt tal provvista tal-gas. Il-Ministru għamettit li għadhom qed jinnegozjaw 4 xhur qabel jiskadi, għadhom qed jinnegozjaw. Kemm hi u kemm il-Prim-Ministru taw garanzija li jisma' l-pajjiż. Billi qalwa bil-kliem. Ma tiswa xejn len. Jiena jekk trid tisserraħ li moħħi, ġib li qudiemi l-kontratt li jgħid li l-gas ma faħ tixtrih u blima prezz. Qed jiktbu allura, qed jiktbu. Biex isserraħ li moħħi, tini jiswed fuq l-abjad. X'garanzija għandek ta' provvista tal-gas. Issa il-gas tista' tmur ġixtrih bil-prezzijiet tas-suq fil-ġurnata. Imma jiena rrid nara ħsieb fit-tul. Il-Ministru s'issa qalet li ma jaqblilniex. U vera ma jaqblilniex bil-prezzijiet li jagħmilhom u allura ħadd tagħmel ftehim medium term. Il-mistoqsija tiegħi hija għalfejn ma minnix kif jagħmel pajjiż serju f'settur daqstan kruċjali u ninnegozjaw sentejn ilu. Mhux meta l-kontratt wasal biex jiskadi. Punti biex tiftakarhom kollha. Le, nieħu gost jekk din hija l-unika kritika tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista għaliex jew dal-għodu ma kontx qed issegwi u allura tajjeb u ħadd in-noti. Qed nieħu gost li kont qed issegwi għaliex taf li wieħed mill-pilastri ewlenin tagħna huwa l-affordabilità, xi ħaġa li tiddistingwina assolutament minn mal-Partit Nazzjonalista. Aħna n-nies magħna jafu għax esperjenzaw kriżi wara l-oħra m'hemmx jekk jew imma kull meta kellna kriżi internazzjonali konna hemmhekk u l-prezzijiet żammejnihom stabbli. Tagħti serħan il-moħħ lill-familji, tagħti serħan il-moħħ lill-intrapriża u n-nies jafu fejn qegħdin magħna. Nieħu gost li semmejt il-ħażna tal-batteriji tal-enerġija li xtallaqna iva. L-ewwel proġett kien hemm kontestazzjoni fil-qorti imma dak il-proġett għadu għaddej, dal-għodu ħabbartu wkoll qegħdin inħarsu lejn it-tieni proġett biex inkomplu nżidu il-ħażna tal-enerġija qegħdin naraw 50 megawatts għal 6 sigħat. Il-PQQ tal-offshore renewables qatt daqs din